Il-Karnival huwa żmien ta' bluwa u xalar, imma qed nitilfu l-valur propju tal-Karnival. Qegħdin imorru lil-hinn u naqbżu il-limitu tal-kelma tal-espressjoni. Jogħġbok il-Karnival? Sajta jogħġobni, xaħna mdorin fil-Karnival, speċjalment in-nies tal-belt. Aħna mrobbijin fih u kbirna fil-Karnival u ħajjan il-Karnival xam. Belt hija, mhux bil-forsi jogħġobna. Ma jogħġbok xejn il-Karnival? Le ma jogħġobniex. Ma eżempju għandek xi raġuni partikolari? Għax issa kbirtu jlejjaqni kont żgħir rajt. Kont nilbes il-Karnival Kanada, 50 sena kont nagħmel il-Karnival Kanada. So, jogħġobni ħafna. Ja, żgur mela. Sinjuri, jogħġobkom il-Karnival? Ma jogħġbokx il-Karnival, Sinjura? Kom il-Karnival? Mela, mhux sabiħ tal-Brażil. Karnival bħal dak, tara n-nisa sbieħ. Jogħġbok il-Karnival? U jiena ħallejni signorina. Jogħġbok x'ġifieri il-Karnival? Laxjat ma joġobni xejn u xiekla tajba. Ciao. Insomma, ma tantx wisir, issa qed nixjieħu. Ejwa, ħafna joġobni jien. Għax intwilet fil-Karnival. Għala twilet fil-Karnival, ġifieri għandi biex ngħid inkun ferħan fil-Karnival. Għandna ndaħlu eżempju s-satira fil-Karnival. Mhux affarijiet ta' ċajta ta' relaxing li kulħadd għandu jħu pjaċir biha għaliex li. U tant għaddaħ u da. Mhux ta' tofondi lil ħadd għaddaħ. Jiena ma naqbilx magħha. Issa l-fejli kulħadd jagħmilha hu. No, ma naqbex magħha dik jien imma. Mal-politika. U laqas mal-politika. Għaliex le? Għaliex le? Jekk il-Knisja għamlet ħażin u speċjalment f'pajjiżi oħra ġib pruvat li mhux tal-li għamlet ħażin, issa meta sabu li daw il-qassisin li kienu pedofoli kienu iqasmuhom ġo dioċesi minn waħda l-oħra, daw jiġifieri huma għamlu lilhom infushom kompliċi. Daw għad kriminali. Issa għandha ssir jiġifieri sa tajr fuq għad il-biċċa xogħol, daqshekk ma fiha xejn, dak kulħadd jaf għad il-biċċa xogħol biex qed nikxfu xi ħaġa ġdida. Anzi mhux tal-li jekk nippruvaw nagħtu u naħbu se jiġri, hemm ċans li dik tista' terġa' tiġi ssir. Iktar ma ninfurmaw in-nies u iktar ma nurruhom. Iktar ikun hemm ċans jiġifieri li fejn jinqala xi każ bħal da. Daw in-nies, speċjalment il-ġenituri ta' daw it-tfal, għandhom jiġru jinformaw l-awtoritajiet biex daw l-affarijiet ma jibqgħux sejrin. X'taħseb eżempju s-satira mal-politika? Tajba wkoll hu. Fimt? Jiġifieri inti l-aħriġ tal-politika, jiġifieri lesti darek biex taqla' hu. Skont il-min. Politika eżempju. Politika iva. Il-Knisja. Le, Knisja le. Għaliex le? U mal-Knisja. Ukoll. Imma rrid ikun limitat. U mal-Knisja eżempju. Mal-Knisja ma nafx għalfejn. Fem, għax kunet twaġġa n-nies. Le, kunet twaġġa n-nies, hu. Mhux kulħadd għandu l-istess opinjoni, hu. Ma naħseb li ma naqbilx magħha. Mal-politika. Politika laqqas le, politika le, iktar u iktar. Għaliex le? Għaliex le? Mal-politika eżempju. Jiġri, il-politika iktar u iktar għandha jkun hemm. Iktar u iktar il-politika. Smani, il-Knisja ilha żmien hemm daħla fil-politika. Għam imbagħad ġuħ ħabba l-Knisja, jien l-ewwel wieħed. Ġifieri m'għandix għalfejn tieħu għaliha kif iġibu l-isqof fil-Karnival jew iġibu l-Papa fil-Karnival. Mal-Knisja żgur li le, jiena ma naqbilx. Hawnhekk taf suppost Malta kienet ħafna Roman Catholic. Illum għandna diversi reliġjonijiet, però l-aħjar ma nofendu l-ħadd. L-alwan, l-attu, laqas it-tri. L-aħjar ħaġa, laqas politiċi, ma naqbilx ma' ħajjen. Għax kulħadd ħajjeħu għalek xi ħaġa, nipprovaw nevitaw. U s-satira mal-politika eżempju għandna ndaħluha. Mal-politiċi u għaliex li mhux id-dinja mhux konna ċajt. Għaliex mela s-serjetà fil-Karnival mhux suppost. Xi Karnival qiegħed, kulħadd jieħu pjaċir. Sabiħ. Xejn, Karnival, politika. Jekk iridu jagħmlu satira, jagħmlu Karnival ieħor, satira. No, ma naqbex magħha dik laqqas jien.
U għamilt karnival ħafna, għamilt ma' 50 sena l-Karnival, imma dik ma naqbes ma' ħaqqat darba minna politika wieħed. Jena li ma nsib xej mux offensiv, ġifiri, right? Da kif għal ta' qabli hemmhekk ġifiri, tis political satire, issa qed tinvolvi l-Knisja. It-tort mhux tagħna, it-tort il-Knisja, ilha bitudha fuqhom, ġifiri, daqshekk. Dik kienet ħaġa li ilha tiġri minn snin twal. Right? U dejjem ħbewa, meta mbagħad xi ħadd beda jikxifhom, mbagħad inkixef kollox. Dawn li qed jgħidu huwa realtà, jiena għandi ma nsab l-ebda oġġezzjoni li jsir karru u jiġbdu l-attenzjoni tan-nuqqasijiet tagħhom.